Fit-tieni qari tal-lum San Pawl jgħid lill-Korintin u lilna min jaħseb li hu wieqaf iqis li ma jaqax. Hija kelma li bħal donna tfakkarna li xi kultant ngħixu fl-illużjoni li aħna tajbin u li m'għandniex bżonn ta' konverżjoni. Mentri t-tielet ħadd ta' dan ir-randan ifakkarna fin-neċessità illi ntejbu dejjem ħajjitna, illi nikkonvertu. Insellmilkom u nistedinkom għal 226 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Interessanti li fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jikkummenta żewġ ġrajiet traġiċi li kienu seħħew fil-belt ta' Ġerusalem. Il-qtil ta' diversi ribelli mill-Galilija minn Pilatu fil-compound tat-Tempju u għalhekk Ġesu jgħid dawk il-Galilin li Pilatu ħalla d-demmhom mad-demm tas-sagrifiċċju u l-waqa ta' torri ta' Silowam fuq numru ta' ħaddiema waqa li qatlet diversi minnhom. Ġesu kien jafa l-mentalità ta' żmienu li kienu jaħsbu li traġedji kienu jgħaddu minnhom biss in-nies il-ħżiena u għalhekk Ġesu jikkummenta u jgħid taħsbu intom illi il-Galilin il-ħaddiema tat-torri ta' Silwan kienu aktar midinbin mill-oħrajn le ngħidilkom imma jekk ma tindmux il-koll tiġrilkom l-istess ħaġa. Ġesu jieħu dawn iż-żewġ traġedji mhux bħala kastig talla Alla ħares imma jqishom bħala sinjal daqs li kieku huma l-bozza l-ħamra ta' traffic lights illi tfakkar in-nies ta' żmienu illi kulħadd għandu bżonn jikkonverti. Kulħadd għandu bżonn itejjeb il-ħajja tiegħu malla u maħuta. Kulħadd irid jimxi u jterraq it-triq tal-bidla, it-triq tal-konverżjoni. U Ġesu jsaħħaħ ir-raġunament tiegħu bil-parabola tas-siġra tat-tin. Siġra tat-tin li ma tagħmilx frott, li s-sit jordna li tinqala imma li l-bidwi jitlob il-ħniena biex ngħid hekk għal din is-siġra għatiha sena ċans indemmilha, insaqqija jekk imbagħad ma tagħmilx frott naqlaħħa. Ekku, hija kelma sempliċi ħafna imma ċara u diretta lilna l-koll li l-koll neħtieġu ngħaddu mit-triq tal-konverżjoni. Anzi, il-mulej jistenna minna illi nagħmlu frott ta' ndiema, frott ta' konverżjoni. Jalla l-kelma ta' Ġesu tixprunana biex ngħixu dejjem aħjar u bil-grazzja tal-Ispirtu Qaddis tiegħu nikkonvertu lejn il-Vanġelu u nitlaqmu dejjem aktar fil-misteru kbir tal-imħabba Alla għalina. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.